Il-kumpanija Awstraljana MGC Pharma se tkun l-ewwel kumpanija li timmanifattura prodotti ta' kannabis mediċinali f'Malta. Dan se jsir grazzi għall-investiment ta' ħdax-il miljun euro. Din kienet fost l-ewwel kumpanija li avviċinat il-Malta Enterprise daqs sentejn ilu. Frott diskussjonijiet illi ħallew ir-riżultati, il-kumpanija issa se tibda taħdem minn medda ta' art ta' 6,000 metru kwadru f'Ħal Far, fejn se tibni iċ-ċentru il-ġdid tagħha. Natif Sagev, il-fundatur ta' MGC Pharma, spjega li l-kumpanija diġà għandha bażi fir-Renju Unit u pajjiżi Ewropej oħra, iżda riedu ġurisdizzjoni ġdida biex ikomplu jespandu. And we looked for a long time to find in Europe a place that will be incentive enough, but also the weather-wise will be good enough for what our production is. And Malta Enterprise approached us 2.5 years ago. With the idea of bringing or being part of this community in Malta. And here we are. F'Marzu tas-sena li għaddiet, il-Parlament Malti kien approva l-abbozz ta' liġi dwar l-użu mediċinali ta' prodotti tal-kannabis f'Malta. U minn hemm bdiet ħidma biex pajjiżna jsir ċentru ta' eċċellenza fis-settur tal-kannabis mediċinali. Din l-istess liġi ħolqot ambjent regolat u ċar għal kwalunkwe negozju li jitfaħarstu fuq pajjiżna, kif spjega l-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise Kert Farrugia. L-iktar ħaġa importanti għal kwalunkwe business huwa li ikollu ċar ir-regolamenti u Malta anka fil-medical cannabis ir-regolamenti huma ċari ħafna, għandna liġi li hija fost l-aqwa fl-Ewropa u allura dik iċ-ċarezza tagħti iċ-ċans li jekk l-istituzzjonijiet jimxu b'mod effiċjenti, il-business jista' jimxi b'mod ħafna iktar malajr u dak li ġara f'dan il-każ ma' MGC Pharma. Issa li l-ftehim bejn il-Malta Industrial Parks u l-kumpanija ġie siġilat, il-pass li jmiss huwa li jibda x-xogħol fuq il-bażi l-ġdida ta' MGC Pharma. Next step will be to build the manufacturing and to create a GMP facility inside. As well, we are building a cultivation facility on the roof of the production, and we hope that in the next year we'll be able to produce and to export our production. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li dan kollu juri l-fiduċja li l-aqwa kumpaniji fid-dinja għandhom f'Malta. Fiduċja li f'dan il-każ partikolari se twassal għal ħolqien ta' 27 impjieg ta' kwalità ġdid. Hija parti minn katina ta' opportunitajiet li aħna fittixna u attirajna lejn Malta, investiment li ma waqafx u mhux ser jaqaf. Pajjiżna għandu bżonna tal-investiment, partikolarment investiment dirett ġol l-ekonomija tagħna. Nissiguraw li inkomplu nilħu r-riżultati li ħaqna sa issa tkabbir ekonomiku matul dawn l-aħħar 6 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.